Kulħadd irid jerfa' responsabbiltà, hekk qal il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela dwar il-ftuħ tal-iskejjel fejn qal li bħalissa waqt li ninsabu għaddejjin minn pandemija kulħadd jinsab inkwetat. Naħseb jiena li xu ta' serħan il-moħħ fi żmien ta' pandemija b'mod dinji hija xi ħaġa li kulħadd jitkellem fuqha u kulħadd irid jaħdem għaliha. Jiġifieri aħna kull wieħed waħda minnha għandna il-responsabiltajiet tagħna wkoll. Carmelo Abela qal li iżda dawk li qed imexxu għandhom responsabilità akbar, iżda fi kliemu huwa wkoll ma tal-ebda serħan il-moħħ lill-ġenituri, l-istudenti u lill-edukaturi. Hemm responsabiltajiet diversi ta' min imexxi, ta' min jieħu ħsieb dawn l-affarijiet. Fid-dawl ta' dan kollu l-inċertezza għadha tissokta fejn huwa evidenti li l-Gvern mhux iwassal serħan il-moħħ lil dawk l-aktar konċernati. F'intervista li għamel jiem ilu l-Ministru Owen Bonici stqar bosta drabi li mal-ftuħ tal-iskejjel huwa inevitabbli li se jkunu rappurtati każijiet pożittivi. Dan għal kuntrarju ta' dak li qalet il-medja laburista fejn provat tagħti l-impressjoni li l-edukaturi u l-allima għandhom moħħhom mistrieħ. Ġifri kif niftħu l-iskejjel, ħajkonna każijiet u ħajkonna tfal li jitpoġġew kwarantina, ġifri daw ħajkun hemm. Ġifri aħna din ngħixu f'pandemija fejn il-pandemija qiegħda fil-komunità, jiġifieri ħajkonna każijiet. Intant tkompli r-rabja ta' bosta ġenituri dan hekk kif f'reazzjoni imqanqla f'post fuq il-midja soċjali ħafna esprimew id-disappunt tagħhom għal deċiżjoni li dawk li joqogħdu kilometru u nofs jew anqas il-bogħod mill-iskola mhux se jkollhom trasport provdut. Ħafna qalu li deċiżjoni bħal din mhux qed tinkoraġġixxi biex l-ulied jintbagħtu l-iskola, anzi se sservi ta' xkiel. Oħrajn saqsew jekk din hix mossa min-naħa tal-Gvern biex ta' parsi jkun sab soluzzjoni sabiex inaqqas il-problema ta' traffiku. Diversi ġenituri saħqu li minkejja li l-Ministeru tal-Edukazzjoni kellu 7 xhur ċans biex jipprepara l-ftuħ tal-iskejjel, dawn id-deċiżjonijiet jittieħdu issa 3 ġimgħat biss qabel terġa' tiftaħ l-iskola.